Miss is-Senjura Claudette Buttigieg PM News Malta. Forsi xtaqna neħdu xi kummenti llum għalfejn qegħdin hawnhekk. Naħseb illi l-għana u l-għini huwa wieħed ċar. Aħna nafu li internazzjonalment hemm il-problemi, imma il-gvern qed jaqleb il-prioritajiet tiegħu ta' taħt fuq. Jiġifieri meta inti taħseb illi għadha kemm kelmitni sinjura issa ftit minuti ilu. Mela pensjonanta 500 euro jaqsam omla, jiġifieri din 300 mbagħad 200 trid kampa xahar. Meta llum nafu d-diffikultajiet mhix xaddejjin. Imma fl-istess nifs, il-Prim Ministru jmorlek delegazzjoni New York, li huwa importanti li jmur, u li jieħu nies miegħu, imma xihom fuq l-eluf kif nefaqhom. Ġifieri m'hemmx rispett lejn in-nies. Illum toħroġ storja fit-Times li għal darb'oħra ħan jiġu investigati mill-Unjoni Ewropea fuq allegat tixħin u korruzzjoni fi proġetti oħrajn tal-gvern. Kull ħaġa li miss magħha l-gvern jekk huma l-isptarijiet, jekk hija l-Electrogas, waħda f'waħda. Dawn l-affarijiet illum il-ġurnata waslu biex qed naraw realtà li ġejna biex nipprotestaw fuq allum. Il-kwalità tal-ħajja. X'ħajja hi li qegħdin ngħixu ġo dal-pajjiż. Jiġifieri aħna kuntenti illi il-pajjiż illum huwa staġnat assolutament bil-traffiku li għaddej. Ġifieri bdew it-tfal l-iskola. Rajt ritratti tal-iskola ta' Ħalqormi, mhux distretti għaj, tal-biża. Rajt nibgħatu tfal ġo skola illi qiegħda f'dan l-istat, mhux dwar tal-headmistress jew hekk, laqgħa xejn. Imma l-gvern il-prioritajiet tiegħu mhux dawn. X'inhu l-pass li jmiss min-naħa tal-Oppożizzjoni wara din il-protesta? Aħna ħanibqgħu naħdmu, jiġifieri issa jiftaħ il-Parlament, il-ħidma tagħna issa ddur ġo l-Parlament, preparati għal kull liġi li ħajressaq il-gvern. Ovvjament, il-gvern nafu l-istil tiegħu, ġo l-Parlament jipprova lilna jirridikolana, ma jikkalkulanix, imissa wasanna fi stat, mhux qed jikkalkula, mhux qed biss ma jikkalkulax lilna, imma qed jgħidulna li msieħba soċjali qed iħossuhom li mhumiex kalkolati. Imsieħba soċjali jgħidulu ħaġa u jagħmel oħra. Jiġifieri issa ovvjament ġej il-budget li ħanistennew ħanaraw id-dettalji tiegħu sew, imma hemm affarijiet li bla dubju ċejna naħidma importanti ħafna li dak li ħanipprotestaw fuq illum nidħlu bih fil-Parlament fil-ġimgħat li ġejjin. Grazzi ħafna. Grazzi lilek. Grazzi. Rridu ħafna il-mediċini u dejjem jitbidlu, qatt ma jkunu l-istess, ma jkunux id-doża l-istess. X'tagħmlu f'dak il-każ meta intom tinqabdu mingħall-mediċini? Għax idibna nagħmlu. Tixtruhom intom minn flus. Konna nixtruhom, mhux se noqogħdu mingħajrhom. Ta' flus kemm qed insemmu? Aħna ftit imma ta' l-ħalli xejna xi xtrajna. Nafx tagħmel ċina mull-isptar. Għamil darbiet. Għal-guru kien imissu outpatient. U mull-isptar, għamil darbiet. U għallu di titwaqqafa il-medicina, medicina musa nsemmija, dik li kien ikollu liktar bżonna. Xabat qabdu 3 darbiet, morna. U raba darba għallu mbat morna professur ħallasna 50 euro u xaħġa oħra. Għallu le, di tibqa taħoda. Ma kenawx kena nishtruha, dik għedda fuq il-50 jew 55. U dawn huma kollha spejjeż, sejdaw mela. Darba mort, ħaddi l-extrate għadġenek il-kop. Għamil darbatin. Sammew l-isptar ukoll. U taf kif l-isptar għaddu ju għalla ħares. Ġiblek il-sandwiches. Bil-biraħ kelli appuntament għal-terapija jiena l-dari ċemplitinna li għedin bistrajta. Għedin bistrajta? Daw Sejn lux tal-fizjoterapija? Tawk appuntamenti Issa meta jkollha ċemplinna. Inni nistenna 15 għadha.
x'messaġġ xtaqt tgħaddi intom il-batijiet li għaddejjin minnu forsi tixtieq tagħti messaġġ biex jisimgħu l-awtoritajiet ikkonċernati għandek l-opportunità. Biex ituna il-mediċini u jaqduna mill-aktar u biex id-nofqu ħafna flus fil-marru privat. Pensioneri kollok jgħodlok lobza. Grazzi ħafna. All right,